L-għadda li kienet il-gazzetta kulħadd li żvelat it-taqlib li ħoloq għal Simon Busuttil, il-kandidat Salvo Mallia, irrapportat dwar dan ukoll it-Times of Malta. Din id-darba Times of Malta qalet li Salvo Mallia qed iħasseb ċerti kwartieri fil-Partit Nazzjonalista. Saħansitra Times of Malta rrapportat li hemm pressjoni interna li qed tikber għalkemm intqal li quddiem dan kollu tmexxija tal-Partit Nazzjonalista mhix tieħu pożizzjoni kif mitlub minn dawk imħassba. Il-kandidatura ta' Salvo Mallia, xewqa u għażla ta' Simon Busuttil ilha toħloq konflitt fil-Partit Nazzjonalista, iżda fl-aħħar jiem inqala nkwiet bla preċedent, tant li kif żvelat il-gazzetta kulħadd kien hemm anke theddid b'riżenji. It-Times tikkwota sorsi fil-Partit Nazzjonalista jgħidu li attivisti, iżda wkoll uffiċjali għolja, kellmu li tmexxija u talbuha turi li għandha s-saħħa. Intqal li wara sensiela ta' kummenti li jaqgħu fl-iktar livell baxx u diviżiv għall-aħħar, il-Partit Nazzjonalista kellu jiddistanzja ruħu mill-kummenti jew jikkundannah. Iżda xejn minn dan, u konfortat bl-appoġġ ta' tmexxija Mallia qed jirrifjuta li jiskuża ruħu. Qal li l-kritika leħ hija peti u riżultat ta' nies b'moħħhom magħluq. Iżda s-sorsi li tikkwota Times of Malta jgħidu li l-inqas li seta' għamel il-partit kien li jiddistanzja ruħu. Xi ħaġa li tmexxija żgur mhux se tagħmel, l-iktar wara li l-President tal-Eżekuttiv Anne Fenech qalet li kuntenta bil-kandidatura. Kuntenta ġifieri bil-kandidatura tiegħu. Kuntenti ferm bil-kandidatura ta' Sur Salvo Mallia. Bħal Fenech huwa kuntent Simon Busuttil li għalih Mallia huwa biss bniedem ikkulurit. Għalhekk ma jbeżżanix b'xi ħadd bħal Salvo. Dikjerazzjoni ta' Salvo Mallia li jagħmel fawdex li xebbaħ il-Prim Ministru kważi mal-pesta. Ma Salvo għandu mod kolorit ta' kif jitkellem, għall ħarsina noqgħod niġġudika kif jitkellem Reno u kif jitkellem Salvo.